Il-poplu qed jgħixu l-ħidma ta' Gvern Laburista kuljum. Feluq 3 snin ta' ħidma mindu l-Partit Laburista reġenata l-fiduċja biex imexxi l-Gvern, il-President tal-Partit Laburista ta' sfond dettaljat tal-ħidma li wettaq Gvern Laburista biex itejjeb il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Daniel Mikallef spjega li l-kunċett ewlieni li fuqu huwa msejjes il-manifest elettorali tal-Partit Laburista huwa dak ta' tisħiħ tal-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin, ikkumplementat minn ekonomija b'saħħitha u tisħiħ tal-qafas soċjali ta' pajjiżna. Spjega li fi 3 snin Gvern Laburista implementa jew qiegħed fi stadju li wettaq 76% ta' 722 miżura. Filwaqt li elenka numru ta' miżuri ewlenin li diġà twettqu, il-Perit Daniel Mikallef qal ukoll li Gvern Laburista wera l-importanza li jagħti vuċi liż-żgħażagħ u jżid il-parteċipazzjoni femminili fil-ħajja soċjali u politika. Daniel Mikallef qal li tul dawn 3 snin, Gvern Laburista wera kemm għandu għal qalbu l-ħaddiema, il-familji, iż-żgħażagħ u n-negozji. U bl-istess impenn se jara li fis-sentejn li ġejjin ikompli jwettaq il-wedit fil-manifest elettorali u jħares il-quddiem għal aktar kisbiet għal pajjiżna. Kommessi li naraw li l-Gvern jimplementa il-kumplament tal-manifest fil-fatt hemm ħafna proposti li x-xogħol diġà beda fuqhom, ma kommessi wkoll li meta jasal il-mument meta jispiċċa l-mandat ta' dal-Gvern sentejn oħra morru quddiem il-poplu b'manifest implementat kif imwiegħed u b'manifest aktar ambizzjuż minn ta' qablu sabiex inkomplu nġeddu il-pajjiżna u nħarsu l-quddiem għal aktar kisbiet. Din il-ħidma f'pajjiżna mxiet id fit mal-ħidma fuq livell Ewropew. Il-kap ta' delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, Mirjam Dalli, spjegat li fil-Parlament Ewropew kull liġi li jsir xogħol fuqha tara li tirrispetta l-valuri li fuqhom huwa msejjes il-Partit Laburista. Innutat li b'kuntrast għal gvern li ħadem u wettaq fi 3 snin hemm oppożizzjoni li baqgħet l-istess moħħa biex tiskurja punti politiċi u xekkel il-ħidma tal-gvern. Qalet li kienet ixxukkjata meta fl-2018 il-Partit Nazzjonalista ma kienx kapaċi jaqbel ma' liġi tal-vjolenza domestika li ħarxet il-pieni ta' dawk li jinstabu ħatja ta' din il-pjaga soċjali. Dr. Dalli qalet li l-Partit Nazzjonalista huwa komdu jkun irresponsabbli dwar il-proċess tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija għaliex naqas li jiddikjara li hu sehem fi proċess trasparenti għallu la kariga fil-Korp tal-Pulizija. Innutat ukoll li l-pandemija tal-coronavirus preżentat sfida oħra, imma il-Partit Nazzjonalista għażel li jifret f'mument li l-pajjiż għandu bżonn ikun maqut. Dan kollu din is-sitwazzjoni tal-Oppożizzjoni tpoġġi responsabilità akbar fuq il-Partit Laburista biex inkunu saqajna mal-art il-ħin kollu, biex naraw li nkunu qegħdin nisimgħu x'għandhom bżonn in-nies u niddeliverjaw u nagħtu r-riżultati fil-policies tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.